Assis iddikjara li ġie rikattat hekk kif ġie akkużat fil-qorti li kkorrompa tfajla meta kellha 15-il sena u li magħha kien ilu f'relazzjoni sesswali għal dawn l-aħħar 4 snin. Il-qassis wieġeb mhux ħati tal-akkużi. Is-saċerdot ta' 40 sena li jismu ma jistax jiġi ppubblikat b'ordni tal-qorti wieġeb mhux ħati li daħal f'attivitajiet sesswali ma' tfajla meta kienet għadha minorenni. L-Ispettur tal-Pulizija Joseph Busuttil qal lill-Maġistrat José De Micoli li l-Pulizija bdew jinvestigaw il-każ reċentament meta tfajla li issa għandha 19-il sena ġiet riferuta lill-Pulizija mill-Kummissarju għas-Salvagwardja tal-Knisja. Irrappurtat kif kienet f'relazzjoni sesswali mal-qassis u li r-relazzjoni kienet konsenswali. L-avukati difensuri Benjamin Valencia u Steve Tonna l-ewwel isostnew li l-klijent tagħhom kien qed jiġi rikattat mill-mara li ma kienx tħalli ħitem ir-relazzjoni konsenswali. Huma qalu li tfajla qalet lill-klijent tagħhom biex jiżżewwiġha u jitlaq mis-saċerdozju u bdiet tgħeddu li kienet se tmur għand l-Arċisqof u l-Pulizija biex tirrappurtah. Hija għedditu wkoll li tgħid lill-ġenituri anzjani tiegħu dwar il-kwistjoni. Il-prosekuzzjoni kkonferma dan ir-rikatt u żiedet tgħid li l-akkużat daħal f'ċirku vizzjuż u ma setax joħroġ minnu. Il-qorti aċċettat talba għal projbizzjoni fuq il-pubblikazzjoni taż-żewġ ismijiet biex tipproteġi l-identità tal-allegat vittma kif ukoll projbizzjoni fuq ċerti dettalji li jistgħu waslu għall-identifikazzjoni tagħhom. Il-Maġistrat De Micoli laqgħet talba l-ħelsien mill-arrest fuq depożitu ta' 1,000 euro u garanzija personali ta' 7,000 euro. Ordnatlu wkoll biex jibqa' l-bogħod mix-xhieda kollha fil-każ. Inħarġet ukoll ordni ta' protezzjoni favur l-allegat vittma u l-familja tagħha. L-Ispettur tal-Pulizija Joseph Busuttil u Dorien Tabone mexxew il-prosekuzzjoni.